M'għandikx għalfejn tmur il-bank biex tiddepożita flus kontanti tista' tuża l-ATM. Daħħal il-kardu l-PIN. Għażel servizzi oħra. Qafas depożiti. Għażel flimma kont trid tiddepożita. Daħħal il-flus kif turik l-ATM. Ikkonferma l-ammont il-flus jitlulek mill-ewwel fil-kont. Imxi mal-istruzzjonijiet u ħu l-kard. Il-Bank of Valletta p.l.c. hija regolata mill-MFSA u liċenzjata biex toffri kummerċ bankarju.